Awek għanna l-Antoine l-Eskuzi, għax għawek issa nibda nħawat bismijiet, Umberto Buttigieġ, Rodrik Camilleri u għanna wkoll l-Yves Bartolo Romano u Loret Tong. Grazie tal-Edin Mana. Nitkellmu ftit fuq. School of Art part mill-kulleġġ ta' Michelangelo Vasalli, forsi tina ftit background ta' din l-iskola tant importanti. Pratikament l-iskola tal-arti kifet tagħmel parti minn dal-kulleġġ, waħda mill-erba' skejjel ta' dal-kulleġġ, u jilla tagħmel parti ta' dal-kulleġġ għall-aħħar snin, imma l-istorja tal-iskola tal-arti tmur ferm iktar kot. Jiġifieri l-ewwel skola tal-arti illi aħna ħriġna minnha nfetħet kważi mit-sena ilu fin-1925. Fl-istess post illi nuża waħna llum bħala skola. Old Bakery Street, inaħa tisfel ta' Old Bakery Street. Naturalment l-ma ġurnata b'bżonnijiet u l-iżgħażiet tal-lum. Dejn ilu kien hemm ukoll proċess ta' restoration qawwi biex il-post ikun attezzat għall-bżonnijiet tal-lum. Imma fil-verità l-iskola qisha imxiet diversi postijiet. U reġgħet irritornat hemmhekk naħseb issa għall-aħħar 20 sena. Bħala skola hija non-compulsory school, jiġifieri li għalkemm tilqa studenti fija minn 6 snin sa 60 plus. U hija skola tal-gvern, hija skola li hija miftuħa l-ġurnata kollha u toffri part-time courses. Kemm filgħodu għan nofsinhar fil-għaxija. U x'tibta courses pereżempju biex nitkellmu, ovvjament l-arti, imma naturalment il-kelma arti hija vasta ħafna u noffru varjetà kbira ta' courses. L-ewwel ħaġa għandna dawk il-korsijiet li huma akkreditati. Xi fisser akkreditati? Jfisser li l-kors iwassal ċertifikat illi huwa acknowledged, illi huwa skont il-MQF regulations illi huma aċċettati fl-Ewropa kollha. Għandna korsijiet akkreditati u għandna korsijiet li huma ngħidulhom leisure courses. Sawa. Ġifieri hemm korsijiet għal kulħadd kif qed nibdew minn 6 snin sa 60 plus. Il-korsijiet akkreditati jibdew minn 6 snin ukoll. U nibdew minn dik l-età żgħira intellew livell minn livell wieħed għal tnejn sa tis-sena ftaħna wkoll il-livell 5 li huwa livell ta' diploma. Sa prattikament student jista' jidħol ta' 6 snin l-iskola u ta' 15-il sena ikun eligibli li jagħmel diploma. Interessanti. Rodrik, inti wieħed mill-għalliema, mhux hekk wieħed mill-għalliema. Eżattament, jew wieħed mill-full-timers hemmhekk. Aħna bħala skola fil-fatt tajjeb wieħed jgħid illi naħseb bħala skola għandna wieħed mill-ikbar gruppi tal-liema ffukati fl-arti fil-gżira x'hekk tħares lej istituzzjoni oħra u skejjel oħra. Naħseb aħna għandna fil-fatt legat b'saħħtu ħafna f'dar il-wert u kif kien qed jgħid Umberto Buttigieġ fil-fatt. Il-legat tagħna jmur lura għal mit-sena għaliex ikellna artisti li telqu minn Malta u komplew it-taħriġ tagħhom bħal Inglot, Anton Inglot, Esprit Barté, Carmelo Mangione, Vin Cremon. Kollha ħarġu mill-iskola tal-arti u ħadu l-formazzjoni tagħhom akkademika u teknika fl-iskola. Mbagħad fil-fatt kien hemm artisti minnhom illi tant kienu tajbin illi tajjeb wieħed jgħid illi meta kienu Ruma jew kienu Londra qabżu sena. Jew lestew id-digri tagħhom għad-diploma tagħhom sena qabel bħal Harry Holden pereżempju. Wkoll ġew lura mhux biss kienu pjuniri fl-arti moderna, imma anke kienu għalliema ħut minnhom fl-iskola tagħna. Allura għandna qisu legat li anke jorbot f'dal aspett edukattiv. Għandna memorja prattika tas-sena u tat-teknika anke f'dan rigward l-iskola għandha din l-istorja u dan l-aspett b'saħħtu ħafna ġifieri. U fil-fatt jiena bħala llim tal-limt ħafna
minn għaliex għanna ġenerazzjoni ta' li huma differenti għanna dawk li huma żgħar u dawk li huma veterani U fl-arti li tant hija huwa suġġett dinamiku dejjem għandek influenzi ġodda, influenzi qed jiżviluppaw, influenzi klassiċi li dejjem dejjem tibqa' tevolvi l-arti nek kif nifhimajna l-inqas. Ok, għandna kun żewġ studenti u x'hekk għandna lil malatkom Loretta Tong u x'hekk Loretta Tong u Eve Bartolo. Romano, maċina. Veri, dem najt li kuwa korsijiet fuq kif tiftakar l-ismijiet, kif kun kull ewwel wieħed li mu jina li ximbata ħafna. X'ħajja, x'kien li ħajjarkom intom? Ovvjament ħobbu l-arti, imma kif x'kien li ħajjarkom titlu għal xi ħaġa bħal din, speċjalment fil-ħinijiet li hu mbagħad su barra mill-kurrikulum ġenerali ta' ħajjitna le? Jiena bażikament dejjem kien iġobni l-arti ta' żgħira. U vera xtaqt li jien kompli fuq bħala xogħol u iddeċidejt li nibda l-kors l-School of Art kien issuġġiru li CUTA dan il-kors bażikament u iddeċidejt ħa nipprova nara kif immur u bdejt u vera ħadt pjaċir bil-proċess li ngħaddu minnhom mal-għalliema u hekk u bqajt għaddejja u Tipo vera ħadd pjaċir. So, ovvjament tajt ma ta' minn ikompli. Bat inti wkoll naturalment. Skużi. Qed ngħidu li ife ta' fl-aħħar sena tal-livell tlieta wkoll u jilek l-iskola m'għandna tliet snin. U x'tib ta' arti qed titħol fiha? Bħalissa qed nagħmlu ftit minn kollox, jiġifieri qed nagħmlu tpinġija, qed immissu naqma' ż-żeba wkoll. Pereżempju s-sena l-oħra minnha wkoll printing u bażikament immissu fuq ħafna affarijiet missejna charcoal fuq ħafna mediums differenti. Il-mod ta' kif iddefinjat il-kors ta' livell tlieta jiġbor ħafna aspetti għax nemmnu li huwa importanti li nagħtu bażi soda u diversa kemm jista' jkun. Biex imbagħad wieħed jara l-fejri tiġbed. Level tlieta huwa minn 12 plus, jiġifieri sa 15. So nittamaw li nagħtuhom. Soda. Tiżbażi soda. Kull ħaġa taħat tagħmel u ħadd tagħmel għasha jew titlu li kollok bażi soda x'inkella. U diversa wkoll. Tajb wieħed jgħid li l-level tlieta huwa fuq level ta' level biex wieħed jgħid. Alright, tajjeb. U fil-fatt aħna nibdewhom minn żgħar minn età tenera ta' 6-7 snin u fil-fatt nagħtuhom kemm jista' jkun aspett holistiku. Jiġifieri minn dik l-età jkunu ġa missew mal-printmaking, mal-iskultura, mal-design, mal-pittura u jmissu ma' għalliema differenti. Allura jieħdu viżjonijiet u metodi differenti. Allura kemm jista' jkun nipprovaw nagħtuhom elementi differenti biex kemm jista' jkun jaraw il-perspettiva sħiħa ta' x'inhi l-arti. Verament, u dinha kif qed ngħidu l-arti tanti hija vasta llum kważi kważi titmiss ma' kemm jista' jkun oqsma tagħha u tifhem ukoll anke l-ġibda tiegħek il fejn hija. U hekk qed naraw xi eżempji. Ma nafx x'taħ xi ħadd minnkom diġà. Tajjeb, all right. Ġifieri hawnhekk qed naraw dan huwa xogħol li tkun qed taħdem fuq u dan huwa medium li inti forsi iktar tħossok komdu fih jew bħala esperimentu kolet. Ija, ta' ta' spiss nużaw ħafna il-grafajt u jina meta bdejt bl-arti bih, bdejt, allura tipo dejjem bil-lapez, bdejt u hekk. Allura nista' ngħid li nħossni komdu komda għaw. Jirum bħat u kol biex xogħol ta' tagħmel. Allura inti kif tħadd fl-iskola, biex ħajrek biex titħol fl-iskola? Jina, kont bdejt isu xi 23 years ago imur l-iskola u għamil 5 snin, però kena open class fil-ħodu, għax fil-itfall kienu għadhom żgħar u ma stajtx imur fil-għaxija. Mbagħad isu ħadd break u tgħallimt iċ-ċeramika u l-pottery u fit 2017 bdejt l-iskultura. School of Art. Ġifieri hemm, jiġifieri kien tkun hemm sejt ma' ġeneri differenti fl-istess arti. So waħda twaslek għall-oħra. Eżatt, kien issu proċess naturali għax jien kont inħobb inpinġi l-portraits u bad minn pinġi l-portraits kont bdejt nibni maskri issu bil-kartun u hekk nagħmel models. U jisni mort fuq it-3D. Fuq it-3D mbagħad nimmaġna li qed titkellem litteralment fuq
dinja differenti. Ġifieri altru tara xi ħaġa u ċorta tpinġija u ċorta tpinġija b'effett 3D, ma li toħloq xi ħaġa 3D ċertu naħseb anke maturità fil-ħiliet tiegħek. Eħe, u mbagħad jiena issu għandi ċerta affinity lejn it-tafa inħobu ħafna, inħobb nusaħ. Interessanti. Eħe, da u jista' nkomplu nitkellmu x'inha għandna waqfa qasira ma nkomplu nitkellmu ftit ukoll fuq anke min ikun qed isegwi jekk ikunx interessat xi wieħed jista' jgħid għax jiena nkun qed nisma' diġà nibda ngħid mbagħad moħħi bdejt imma fiex jien nista' mmur fiex jien u kif jista' jkun l-ħamma kollox. Imma kultant xi ħaġa li vera tkun tħobb u tixtieq tagħmel issib il-ħinerja wkoll. Għani fuq għal-waqfa qasira nkunu magħkom eżatt wara biex nkomplu din id-diskussjoni. Edin nitkellmu dwar School of Art parti mill-kulleġġ Mikelanton Vassal li għandna l-Umberto Buttigieg, Roderick Camilleri, Yves Bartolo, Romano u Loret Tong. Grazzi tal-Edin Mana. X'tagħti nsaqsi speċjalment inti bħala għalliem. Kif tara l-istudju tal-arti kif jekk inbidilx mill-mod kif tgħallimt inti għal-mod kif qed jiġi mgħallem? Illum, jiġifieri jekk hemmx approach differenti, jekk hemmx u anke l-fatt li issa qed infittxu korsijiet akkreditati, jiġifieri m'għadux biss forsi hobby jew dak li issa hawnhekk għandek qed tiftaħ issa bibien ġodda. Ara jkun hemm aspetti li jibqgħu validi. Jiġifieri hemm aspetti li bħall-aritmetika, jiġifieri hemm aspetti u aspetti oħra li jinbidlu, jiġifieri ħajja maġla tal-lum. Ekko. Il-fatt tittaġġorna ruħek il-ħin kollu għax malajn tiġi dated, jiġifieri. Fil-fatt illum nara li anke l-istudenti għandhom riżorsi ħafna kbar, għandhom possibilitajiet ħafna kbar u il-mezz tat-tagħlim u tal-edukazzjoni huwa ħafna iktar miftuħ. Jiġifieri dik hija waħda mill-aspetti fundamentali li nara differenti ġi minn ġenerazzjoni għall-oħra. L-ammont ta' informazzjoni u aċċessibilità infatħed mod totali llum. Ekko, ma immaġna Umberto, il-fatt li din akkreditazzjoni wkoll hija rifless tal-bżonnijiet forsi tal-lum illi di inti ċertifikat xogħolok għandu importanza anke fuq livell professjonali nistajjel. Iva, tajab li ngħidu li artisti ma jagħmlux iċ-ċertifikat. La dubju. Imma illum hemm ukoll in-neċessità illi l-skills illi tkun tgħallimt ukoll ikunu preżentati b'mod illi ikunu kwalifikabbli aħna jekk tmur titgħallem il-matematika. Inti meqjus illi taf il-matematika. L-arti u s-suġġetti tal-arti xi kultant anke fil-passat kien hemm naqra. Issa mhux meqjusa daqshekk mhux hekk naħseb jien. U għalkemm l-istudju huwa studju li u anke personali u għal żvilupp. Imma l-fatt li għandek ċertifikati li inti qed taħdem ukoll u dak ix-xogħol tiegħek, l-iskills tiegħek, l-iżvilupp li għamilt qiegħed iċ-ċertifikat minn skola minn Fedent Higher Education Institute issa minn Mikelanton Vassal College huwa xi ħaġa li hija pożittiva. Aħna fil-mod ta' kif nagħlmu nippravaw insibu il-bilanċ tan-nofs għaliex l-arti huwa suġġett akademiku, imma huwa suġġett ukoll espressiv u personali. Jiġifieri mbagħad fil-mod tat-tagħlim naraw illi kemm nagħtu prominenza fuq is-skills, it-teknika, imma anke fuq il-fatt emotiv. Interessanti qed isem jien dejjem tajjeb jew ħażin dejjem ħassejt li l-arti għandha tkun xi ħaġa li kulħadd għandu jitgħallem. Issa min joħodha għal-livell mod, imma hemm elementi bażiċi fl-arti illi l-ħossi ma tantu għan parti mill-ħajja li titti fimhom ħalli anke kien mod kif tħares li l-ħajja, kif tħares li forsi minn punta di vista ta' artist, naħseb tibdel xi ftit. Aħna bħala skola noffru kemm korsijiet anke introduttivi, anke l-adulti, jiġifieri għandna korsijiet fil-ordu li huma iktar immirati li 60 plus u hemmhekk imorru anke minn introduzzjoni għal
suġġetti iktar avanzati u mbagħad għandna korsi ta' kreditati, pereżempju Palma qed tagħmel l-oret li bdiet l-ewwel sena tad-diploma li huwa level 5. Issa, issa, inti ġifieri diġà artista in your own right, ġifieri tagħmel l-iskultura ta' u xorta għandek tħoss li qed tibqa' titgħallem. Eh, nibqa' anke wara d-diploma taħsibni ma naqtax, ġifieri nażel disciplines oħra. I mean, biex tibqa' vera dejjem titgħallem għax naħseb discipline taffettwa lill-oħra tgħin. U tiżviluppa iktar, tifhem? Għandi kurzità, intuwiv, jekk l-istudju tal-arti, l-apprezzament tal-arti, bidli l-komx u influenza l-komx il-mod kif teħxu, il-mod kif tħarsu li ħajja in ġenerali, jekk hemm xi ħaġa jew le, se jkun le, ma għandi ftit kurzità nsaqsi nies li qed jistudjaw l-arti jekk il-ħajja normali jarawiex ftit plenti daqsxejn differenti. Jekk xejn l-arti naħseb iġġelek tosserva iktar. Issir iktar observant ta' affarijiet ta' madwarek, kollox. Iktar dettall. Iktar. U bat jina sifirt u mur dejjem mużewijiet u nara xogħlijiet ta' artisti kbar jaġbuk, ġifieri titgħallem. U vera interessanti. Iva, inti tħoss li tibda xi ħaġa jew le jista' jkun le tajna mhux qed ninsisti li hekk imma għandi kurzità. Personalment, nara naqa differenza, tipo anka meta sejra ximkien, per eżempju, u jennaf, per eżempju, s-sema vera jider sabiħ nejt, l-allu, per eżempju, dal-kuluri vera jidru sbiħ jek, per eżempju, mpingġijom dal-mot, per eżempju. Fil-fatt, kull fejn mur kważi nħu ritratta kollox. Ekko, għax hekk jiġri, dik jiġri, tapprezza ċerti affarijiet li normalment għandhom minnhom. U aħna jkollna kemm il-darba kellna mindfulness coach li tiġi tiskemm fuq mindfulness, kif tgħix il-mument. U nistħajja li min huwa artist jifhem ftit iktar din, għax forsi tħarsu lejha intom kważi bħala frejm u tajt tidħol fid-dettall u tgħix iktar dak il-mument milli tibqa' dejjem ħdejh. Tajjeb u għati għajt l-arti, min jħu taħriġ fl-arti, għahna nal-mu anka storja tal-arti u anka korsi dvari, ġifiri relatati, li hija civilizing, ġifiri tatik kultura, ġifiri tatik elementi ieħor, dimensjoni oħra li tiftaħlek il-perċezzjoni wkoll, tiftaħlek il-viżjoni u tatik elementi ġodda, ġifiri. Dak huwa aspett ieħor li mhux biss qed nitkellmu fuq l-aspett prattiku fuq l-utilitarju, imma anke fuq livell uman jagħmlek nidem sħiħ. Għax nimmaġna jekk inti tkun dilettant tal-arti u tmur Ruma, pereżempju mod. Jekk inti m'intix dilettant tal-arti u tmur Ruma, xorta l-espenza ta' Ruma ħadd tagħmilha, imma naħseb minn forsi għandu l-arti ġo fih, ċertu affajt jibdaw jimpressjonaw ruhom. Jiena dħalt ma' artist darba fil-Konkatedra ta' San Ġwan. Ġifieri ma stax naqalgħu l-barra u beda jispjega li kull ħaġa u li dik taf x'inhi u dik taf kif issir. Tibat, da tant għexha iktar l-esperjenza milli nexha jien għax kemm rajta u aħna forsi jiena kapaċinajt sabiħa dik ma toġobniex. Tri tidħol fit-teknika jekk tifhimha tkun ħafna kbar. Li tosserva huwa parti wkoll mir-riċerka artistika għaliex l-ebda artist ma joħloq xejn mill-baħħ. Ġifieri kemm qed tidħol l-istorja tal-arti, manke l-ambjent ta' madwarha dwarna. X'inhu jiġri mhux in-natura biss, anke social aspects, cultural aspects, dawk huma affarijiet li għall-artist huma bħal ktieb illi ħajatih il-vokabolarju biex joħloq ix-xogħol tiegħu. Tew din hija xi ħaġa li forsi ta' minn nibqgħu nisħu fuqha u naħseb poplu li jifhem l-arti huwa poplu iktar kolt u jekk forsi hawn min qed jinteressa ruħu jgħid aħna nixtieq infittex iktar, nixtieq nara nidħol xi wieħed minn dawn il-korsijiet xi wieħed għandu jagħmel. L-applikazzjonijiet l-iskola tal-arti jiftħu dejjem għal nofs lulju. Sewwa. Inħeġġu lil telespettaturi anke jitlu fil-Facebook page Malta School of Art. Ok. Hemmhekk nibdew nitfgħu hekk kif joqrob is-sajf ukoll il-prospectus il-ġdid kif qed hemm varjetà ta' korsijiet. Jekk inti
persuna matura adulta illi tixtieq tibda l-arti imma qatt ma studijajt xejn hemm korsijiet ukoll għall-beginners adulti, hemm korsijiet tfal adulti u huwa proċess interessanti wkoll. Jekk għandkom ftit ħin iddedikaw lejn l-arti u jekk m'għandkomx forsi bħalma ngħid li m'għandix jien jekk nagħmlu ftit ħin xorta wara kollox xi mod jieħor nsibu l-ħin biex nagħmlu kollox. Grazzi ħafna tagħli kontu magħna nawguralkom ħafna fl-istudji tagħkom u fl-iżvilupp artistiku anke intom f'xogħolkom l-iskola f'art. Grazzi.